Sentejn wara li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat laqa bil-pompi kollha lill-kumpanija Binance f'Malta, issa l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA qed tiddistanzja ruħha minnha. Dan wara li sar magħruf li l-kumpanija li tispeċjalizza fis-settur tal-cryptocurrency mhux awtorizzata sabiex topera propju f'dan is-settur. Bl-MFSA tiddikjara li qed tanalizza jekk il-kumpanija għandix xi attivitajiet f'Malta li jaqgħu taħt ir-responsabbiltajiet regolatorji tagħha. Lura fl-2018 din il-kumpanija kienet ħabbret li fetħet uffiċċju f'pajjiżna wara pressjoni mir-regolaturi Ġappuniżi biex tħalli l-pajjiż Asjatiku b'Joseph Muscat jiftaħar li Malta għandha ġurisdizzjoni ta' kwalità. Flimkien ma' Muscat kien hemm ukoll il-Ministru Silvio Xkembri li rikeb fuq il-karru tal-propaganda laburista ipprova jaħtaf l-opportunità li jiftaħar bil-miġġa ta' din il-kumpanija f'Malta. Sussegwentament is-sena ta' wara meta kien hemm xnijat li l-kumpanija se tħalli Malta, l-istess Ministru illum responsabbli mill-ekonomija tal-pajjiż kien ħataf l-opportunità li jirringrazzja l-kumpanija tal-fiduċja tagħha f'Malta. Iżda wara dan kollu skont l-isqarrija tal-MFSA jidher li l-kumpanija lanqas biss għandha l-permess li topera minn pajjiżna. Iċ-ċermen tal-kumpanija f'reazzjoni fuq Twitter iddikjara li ma nbidel xejn mill-2018 u l-kumpanija mhix regolata mill-MFSA għax pajjiżna għadu ma ħareġ l-ebda liċenzja għal crypto exchanges.